Silta mill-enċiklika tal-Papa Franġisku Laudato Si tkun imfaħħar dwar l-għożża tad-dar komuni. Kull kapitlu imqar jekk għandu t-tematika proprja tiegħu u metodoloġija speċifika, jerġa' jaqbad minn perspettiva ġdida kwistjonijiet importanti li jkunu ġa ġew affrontati fil-kapitli ta' qabel. Dan jgħod speċjalment għal xi temi importanti li jinsibuhom mifruxa mal-enċiklika kollha. Ngħidu aħna ir-relazzjoni intima bejn il-foqra u d-djufija tal-pjaneta. Il-konvinzjoni li fid-dinja kollox hu marbut sfiq ma' xulxin. Il-kritika tal-paradigma ġdida u tax-xejriet ġodda ta' poter li ġejjin mit-teknoloġija. L-istedina biex nfittxu modi oħra ta' kif nifhmu l-ekonomija u l-progress. Il-valur propju ta' kull ħlejqa. Is-sens uman tal-ekoloġija. Il-ħtieġa ta' dibattiti sinċira u onesti. Ir-responsabbiltà serja tal-politika internazzjonali u lokali. Il-kultura tal-iskart u l-proposta ta' stil ġdid ta' ħajja. Dawn it-temi qatt mhuma magħluqa jew imwarba, anzi, il-ħin kollu nerġa' ndur u nżid fuqhom.